Jinsabu fl-aħħar fażijiet tagħhom ix-xogħlijiet fuq żewġ ċentri ta' distribuzzjoni ġodda fin-Naxxar u fis-Siġġiewi li għandhom lan li jżidu l-kapaċità u l-flessibilità tan-netwerk f'dawn iż-żoni. Iċ-ċentri l-ġodda nbnew kompletament mill-bidu u se jservu wkoll bħala pern ewlieni fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-Enemalta biex jiżguraw provvista aktar stabbli u effiċjenti tal-elettriku għal eluf ta' familji u negozji. Fl-istess waqt, iċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-imsida qed jiġi modernizzat b'transformers u sistemi ġodda ta' monitoraġġ. Dan kollu b'investiment ta' madwar 45 miljun euro, parti minnhom fondi Ewropej. Il-kumpanija qalet li meta jitlesta l-proġett fl-imsida, il-kapaċità taċ-ċentru se tirdoppja sabiex tkompli ssostni żoni b'densità għolja ta' popolazzjoni u infrastruttura nazzjonali kritika, fosthom l-Isptar Mater Dei u l-Università ta' Malta. F'kummenti ma' TVM News, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta, Ryan Fava, qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda l-proċess tal-ikkummissjonar ta' dawn iċ-ċentri ta' distribuzzjoni biex jibdew jaħdmu b'mod gradwali. Fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin nibdew il-proċess tal-ikkommissjonar. L-ikkommissjonar ikun ifisser fejn qed tibdew it-testijiet biex nibdew nixelu dawn iċ-ċentri ta' distribuzzjoni. Bla dubju ġala darba li dawn iċ-ċentri jkunu qegħdin jibdew jaħdmu ħankunu qegħdin inneħħu nirrelivjaw loads minn fuq ċentri oħra u għaldaqstant dawk il-loads ikunu qed jiġu trasferiti fuq dawn iċ-ċentri biex hekk is-sistema ta' distribuzzjoni ġewwa pajjiżna tagħti iktar serħan il-moħħ u tkun iktar reżiljenti. L-Enemalta qalet li dawn il-proġetti jiffurmaw parti minn programm nazzjonali ta' investiment li inkludi wkoll cables ġodda taħt l-art, substations u sistemi diġitali ta' monitoraġġ madwar Malta u Għawdex.